Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' ma jilqax l-istedina tal-mexxej Laburista Joseph Muscat biex jippubblika l-accounts finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista mill-2004 sal-lum kemm ilu hu Prim Ministru u Kap Nazzjonalista. Mistoqsi dwar dan minn One News, Lorenz Gonzi qal li ma rridx jiddevja l-attenzjoni. Prim Ministru, lest tilqa' l-istedina li saretlek mill-mexxej Laburista biex tippubblika l-financial accounts tal-Partit Nazzjonalista sa mill-2004 allura minn mindu inti l-ħadd. Prim Ministru u kap ta' dan il-partit. Dwar l-ewwel mistoqsija minix sa niżvija l-attenzjoni mill-akkużi serji li għamel il-viċi kap, ex-viċi kap tal-Partit Laburista Dr. Angelo Farrugia. Madankollu Lorenz Gonzi kien mistoqsi dwar ir-rabta bejn il-kuntratturi u l-Partit Nazzjonalista anke minn ġurnalisti indipendenti fosthom ta' Times of Malta. Semmejt l-allegazzjonijiet ta' Dr. Farrugia. Ma kif tista' tkun skandalizzat bil-kuntatti tal-Labor mal-kuntratturi meta inti kellek segretarji ġenerali morru fuq jozz ma' kontrattur li mbagħad rebaħ tenders bħal dik tal-PWSC. Le, dawwarx id-diskors ta' Angelo Farrugia. Angelo Farrugia fid-diskors tiegħu għal ħafna iżjed minn hekk. Il-Prim Ministru għażel li jaħrab milli tweġibiet diretti għal mistoqsijiet kollha li sarulu dwar din it-tema. Però ejja ma nagħmlux tal-isforz kbir biex naħbu l-iktar aħbar serja li kellna f'dil kampanja elettorali. Sa dan it-tant dwar il-korruzzjoni, One News taqsal lil Lorenz Gonzi spjega kif waqt li huwa jiftaħar li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista sar il-partit li ġġielet il-korruzzjoni f'pajjiżna, fl-istess żmien Malta tilfet 20 post fil-klassifika tal-korruzzjoni tal-Aġenzija Internazzjonali Transparency International. Ngħidlek jekk tagħmlu riċerka li qatt ma kien hemm azzjonijiet daqshekk konkreti daqs din il-leġislatura kemm min il-presjedi dal-pajjiż jien bħala Prim Ministru. Dak privileġġ għalija li l-privileġġ għalija li ngħid li l-kliem tiegħi sarraftu bl-azzjonijiet tiegħi.